Fil-qorti kompla jinstema l-każ kontra Abner Aquilina li qed jiġi akkużat li fil-bidu ta' din is-sena stupra u qatel lil Polina Demska f'Taslima. Fil-qorti ntqal li l-kawża tal-mewt tagħha kienet li Aquilina allegatament kisri l-għonqa. Il-ġimgħa ta' xhieda tiegħu il-patologu Mario Cerri li jeżamina l-katavru ta' Demska fejn qal li l-vjolenza li sofriet Demska kienet estrema. Qal li meta kienet jeżamina l-katavru sab qata kbira fuq il-vittma li kienet ikkawżata b'saħħa kbira kif ġiet malqa mix-xalla li kienet libsa. Huwa ddeskriva kif il-katavru ta' Demska nstab mal-art bla ħwejjeġ bis-saqajn miftuħin. Tkellem ukoll fuq biċċiet tax-xahar li nstabu viċin il-katavru u fuq kif hija ġiet stuprata waqt dan l-attakk. Spjega kif waqt dan l-attakk atroċi Demska baqgħet ħajja tissielet u probabbilment kienet taf li se tmut. Cerri tkellem ukoll fuq l-akkużat u sqar kif meta huwa ra lil Aquilina induna mill-ewwel li kien qiegħed taħt l-effett tal-psikożi. Aktar kmieni din is-sena l-imputat ġie eżaminat minn psikjatri li qalu li fil-ħin tar-reat huwa kien fi stat ta' ġenn. Minkejja dan grupp ta' psikjatri oħra kienu eżaminaw jekk Aquilina kienx fi stat li jgħaddi ġuri u dawn qalu li huwa kapaċi. Fil-qorti il-ġimgħa xejn ukoll ikun tistabli William Grech li fost l-oħrajn kien assam l-imputat. Huwa qal li Aquilina allegatament qal li huwa soldat fl-armata tal-Anġi tal-Mulej u li kien se joqtol aktar nies għax l-ewwel kien qatel lil waħda. Lejn l-aħħar tas-seduta Abner Aquilina intervjena meta kienet qed titkellem il-maġistrat u staqsa jekk setax jitkellem. Meta l-avukat tiegħu qalu li ma jistax jitkellem f'dan l-istadju, huwa interrompa t-tieni darba u mat-tielet darba qal lill-maġistrat li deritlu l-Madonna tal-Lourdes. Il-każ ġie diferit għall-14 ta' Novembru.